ċiklist ta' 47 sena weġġa serjament u jinsab fil-periklu tal-mewt wara li kien involut f'inċident ta' traffiku fiż-Żejtun. L-inċident seħħ il-ġimgħa l-ħabta tal-10 ta' filgħodu meta l-pulizija ġiet infurmata li kien hemm bżonn l-assistenza tagħha fit-triq id-daħla ta' San Tomas. Mill-ewwel investigazzjoni irriżulta li kien seħħ inċident bejn rota li fuqha kien hemm il-vittma, raġel ta' 47 sena residenti ħaltaxin u trak tal-għamla daf li kienet jinstaq minn anzjan ta' 82 sena residenti l-Imqabba. Iċ-ċiklist ingħata l-assistenza minn tim mediku u tieħed l-isptar Mater Dei b'ambulanza u ġie ċertifikat li weġġa serjament u jinsab fil-periklu tal-mewt. Il-Maġistrat Monika Vella ġiet infurmata bil-każ u fetħet inkjesta. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan l-inċident għadhom għaddejjin.